Familja, lill-familja ta' Daphne, Karwana Galizja, sinjuri, kollegi f'din il-ġlieda għall-ġustizzja. Huwa ta' privileġġ li jiena qiegħda hawnhekk flimkien ma'kom bħala membru tal-Parlament Ewropew Maltija u bħala President tal-Parlament. Li dejjem irrikonoxxa l-ħidma ta' Daphne Caruana Galizja ma' qudien f'din il-ġlieda għall-ġustizzja. Grazzi lilkom il-koll tad-determinazzjoni tagħkom u tal-perseveranza. Matul ħajjita fl-istejjer investigativi li ħadmet dwarhom, Daphne Caruana Galizja imxiet bi prinċipju wieħed. Dejjem tagħmel dak li għandha dmir tagħmel. Mhux li jaqblilha, mhux li hu komdu, mhux li hu popolari, iżda dak li hu tajjeb, dak li hu xieraq. Dak huwa l-prinċipju bażiku li jmexxi lin-nies ta' ġieħ. It-tfittxija għall-verità biex dak li jkun ħażin jiġi espost, imwaqqaf u irranġat. U ta' dan għajruha, ta' dan żebilħuha, iddemonizzawha, eddew lilha u lill-familja, lilek Peter, Matthew, Andrew, Paul, weġġaw ukoll lilkom il-ġenituri Michael u Rose, lil-ħuta Corinne, Mandy u Helen. Għaddewkom minn passjoni u aktar ma jarawkom tweġġaw, aktar jieħdu gost. Minkejja kollox, Daphne Caruana Galizja qatt ma ħarset lura. Baqgħet mixja l-quddiem mara tal-azzar għax kienet mara ta' prinċipju, mara li tara fis-sewwa mill-ħażin. Fl-aħħar iddeċidew li jistgħu isiktuha billi jisploduha. X'kefrija qatluha bl-aktar mod barbaru, bl-aktar mod brutali, qatluha kważi quddiem bina. Ħasbu li b'hekk se jsiktuha kemm kellhom żball. Jekk f'ħajjita ċaqalqet ħafna affarijiet, f'mewta għamlet terremot li għeżżes lill-pajjiż. Terremot li nfirex il-bogħod minn xtutna. Il-Parlament Ewropew, il-Kunsill tal-Ewropa, l-OSCE, għaqdiet internazzjonali u f'pajjiżna lista ma tispiċċa qatt li mhux biss tagħu ġieħ iżda komplew l-investigazzjonijiet li bdiet hi. F'ħajjita kienet mara weħeda b'laptop f'idejha u li bih kienet twassal leħina. Meta qatluha ma baqitx weħeda. Meta assassinawa leħina mhux is-sikket iżda beda jinstema aktar. U mhux Malta biss imma mid-dinja kollha. Daphne illum hija ħajja f'kull wieħed u waħda minna. Illum aħna leħen Daphne. U dan ipoġġi fuq kull wieħed u waħda minna
responsabilità kbira. Aħna responsabli li naħdmu biex il-valuri li stinkata għal-jomi nistinkaw għal-jom aħna. U din hija wkoll responsabilità tal-Istat Malti. Daphne Caruana Galizia ħadmet għat-trasparenza, għall-onestà, għall-kontabilità fil-ħajja pubblika. Insistiet li kulħadd jaqdi dmiru u jieħu responsabilità għal-emilu. Hija ġġieldet kontra l-korruzzjoni għaliex għarfet li l-korruzzjoni kemm ta' xi politiċi jew ta' xi negozjanti fosthom dawk imsieħba mal-politiċi hija s-susa li tnawwar lis-soċjetà. Hija għarfet li bil-korruzzjoni jistanew il-ftit biex jiftaqru il-ħafna. Għaliex bil-korruzzjoni l-aktar li jintlaqtu ħażin huma il-fqar. L-istinkar ta' Daphne għal dan kollu għamluha dak li nistgħu ngħidu il-mara Ewropea per eċċellenza. L-arma tagħha kien il-ġurnaliżmu ħieles li hija ipprattikat. Hija għarfet il-qawwa tal-ġurnaliżmu ħieles biex jinkixef it-tnawwir li jista' jkun hemm fis-soċjetà. Hija għarfet il-ġurnaliżmu ħieles huwa b'saħħtu aktar mis-seta' li ħadnu l-korrotti u hija għarfet li d-dawl li jixal il-ġurnaliżmu ħieles jitfidlam li fih jistkennu id-diżonesti. U dan iridu jifmuh ukoll il-gvernijiet li jaħbu l-informazzjoni, li jiddiskriminaw floti tar-reklamar, li jirrifjutaw intervisti jew li jħallu jekk mhux jinkoraġġixxu lis-supporters tagħhom jgħidu lill-ġurnalisti fuq il-medja soċjali. Is-sena l-oħra l-Parlament Ewropew ivvota b'maġġoranza b'saħħitha favur rapport biex l-Unjoni Ewropea ikolla regoli kontra l-intimidazzjoni tal-ġurnalisti biex iwaqfu lil min jipprova jkisser lill-ġurnalisti billi juża liġijiet magħruba bħala slap. Il-Parlament Ewropew huwa favur ġurnaliżmu ħieles, favur demokrazija b'saħħitha u mhux ser nieqfu qaw. Xahar ilu ġiet ippreżentata liġi imsejħa the Media Freedom Act. B'hekk infetħet it-triq li ilna mexxin fiha biex ikollna liġi f'kull pajjiż Ewropew. Din il-liġi fost ħwejjeġ oħra ser tassigura li l-medja tal-istat tkun indipendenti u mhux tintuża biex isservi lill-partit fil-gvern. Għaliex hekk għandhom isiru l-affarijiet. Now for the benefit of the English speakers who I'm so proud to be able to share the stage with today, I reiterate my commitment once more, as I did whenever we have met, to push for better legislation, to leave no corner to hide for those who think that they can get away with murder, because corruption kills. Dak li għamlet Daphne u l-prezz li ħalset ġi mfakkar fil-Parlament Ewropew billi s-sala li fija isiru l-konferenzi tal-aħbarijiet issemmit Sala Daphne Caruana Galizia. Tnieda il-premju għal-ġurnaliżmu id-dedikat għalija u hawnhekk irrid insellem lil David Kaza. L-grazzja li ħdin hija realtà. Grazzi David.
Dawn huma biss żewġ ħoloq f'katina ta' inizjattivi li mhux biss ifakru lil-waħda minn fostna imma jiġdu l-istima dejjiema li tgawdi l-pinna ta' Daphne Caruana Galizia. Jiena qed hawnhekk biex flimkien inwasslu sinjal ċar. L-ewwel li nemmnu f'din il-kawża. U nemmnu li din hija kawża rebbieħa. Jekk nirriflettu, ejjew nirriflettu ftit, nindunaw li rari inkiseb dan kollu minn tant ftit. Għalhekk ejjew ma naqtawx qalbna, ejjew nagħmlu kuraġġ b'dak kollu li nkiseb sa issa. Fadal ħafna x'inkiseb biex isaltnu tassew is-sewwa, il-verità u l-ġustizzja. Iżda r-rida tagħna hija soda. Jieħu kemm jieħu żmien. Nifs għandna, determinazzjoni għandna, kawża ġusta għandna, allura quddiem dan kollu kif nistgħu ma nirbħux? Kif nistgħu ma nirbħux? Ir-rebħa tagħna ser tasal żgur għal Daphne, għal Ina u għal Malta li tant inħobbu. Grazzi.